Is-sistema tas-saħħa f'Malta se tilqa' kważi 200 infermier ġdid fi żmien li ġej. Dan ikkonfermah id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fil-Jum Dinji għall-Infermiera u l-Qwiebel. Fl-istess jum statistika tal-Eurostat ikkonfermat li Malta kienet fost l-aktar pajjiżi li raw żieda fl-infermiera fl-aħħar 8 snin minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. U dan hija xi ħaġa li aħna nieħdu piċir biha, dan huwa investiment li aħna għamilna matul dawn is-snin. Fl-2013 fil-qasam tas-saħħa pubblika kien hemm 2900 nurse. Illum għandna 3500 nurse. U ftit tal-ġimgħa oħra ħajkollna kważi 200 nurse ġodda illi ħajkunu qegħdin iżidu u jiżdiedu mal-workforce fil-qasam pubbliku tagħna. Il-Ministru Fearn spjega kif il-Gvern Malti qed jibqa' jipproteġi l-ħaddiema tas-saħħa tul il-pandemija. Dan stqarru sigħat wara il-wasla tar-raba' ajruplan b'100 tunnellata ta' apparat mediku li se jintużaw fl-isptarijiet. Hawnhekk il-President tal-Union għall-Infermiera u l-Qwiebel Paul Paċ faħħar ħidmet il-Gvern biex assigura li s-sistema tas-saħħa tkun fl-aħjar stat tul il-pandemija. Iż-żieda ta' sodod fl-isptarijiet kienu inkredibbli. Kulħadd ra l-aħbarijiet, żieda ta' ventilators, sptar ġdid li qed jinbena dan l-isptar li għandu jiġi. Ovvjament, kull oġġett li tiftaħ, kull sodot li tiftaħ li kien hemm essenzjali f'da żmien tal-pandemija, tirrikjedi l-infermier. L-infermier huwa l-bażi tas-sistema ta' saħħa. Saħaq li dik li kellha tkun sena dedikata għall-infermiera u l-qwiebel tefet lil din l-istess professjoni taħt il-lenti, tant li l-pubbliku għandu għarfien aħjar tax titlob din il-vokazzjoni. Dan kien is-sentiment li ddomina konferenza oħra tal-aħbarijiet illi saret mill-Kunsill tal-Infermiera u l-Qwiebel illi fl-aħħar żmien aġġorna l-kodiċi tal-etika tal-professjoni biex jadatta aħjar mad-domanda tal-lum. Intant il-Ministru Michael Falzon u s-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis attendew ċerimonja ta' ringrazzjament lill-infermiera u l-Qwiebel li saret fiż-żona ta' barra Dar il-Madonna fil-Mellieħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.